supplika lil Madonna ta' Pinu. U Marija, f'dan iż-żmien imwier meta kif qal il-Papa Franġisku, id-dinja qiegħda tirtot minħabba l-imxija li niżlitna arkubtejna, ġejna f'din l-amara tiegħek sabiex inqimu lilek fil-misteru tal-mewt u l-assunzjoni tiegħek fis-sema, kif ukoll l-ibnek Ġesu Kristu. Aħna, il-Maltejn u l-Awċejn, u magħna ħutna l-immigranti u l-missjonarji, ninxteħtu f'riġlejk u nitolbuk tisma' tnejidna. Inresqu quddiemek it-talb tal-familji tagħna, tat-tfal, taż-żgħażagħ, tal-murda, tax-xjuħ, ta' dawk infettati mill-mikrobu, tat-tobba u l-infermieri, ta' dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. Nitolbu għall-membri tal-korpi tal-forzi tal-ordni, għas-saċerdoti, speċjalment il-kappillani fl-isptarijiet, u għal dawk kollha li huma imġarbejn. Għamil li fuq l-eżempju ta' Kristu u tiegħek nitalmu ngħixu ħajja qaddisa u nġorru bis-sabar is-salib tagħna ta' kuljum. U Marija, lilek li irbaħ tal-kollox id-dnub u żbaqt lill-anġlej fis-safa, ma kinitx tistħoqlok il-pena tal-ħtija. Imma bħala bint Adam intu kol kont imdawra bid-dwejja u d-doluri u ġarrabt l-aħbar l-aħħar fl-aħħar il-mewt. Iżda mewtek kienet effett tal-imħabba li meta waslet fl-aqwa tagħha ħelsitek mill-irbejt tal-ġisem biex tingħaqad għal dejjem ma' Ġesu. Ħanina tagħna, fil-waqt li nintelqu fidejk biex il-mewt tkun għalina ir-raqda ta' rwieħ ġusti, illum irridu niftakru f'dawk li f'dawn l-aħħar mewtum kienet effett tal-imħabba lejn il-proxmu tagħhom, bħalma huma t-tobba u l-infermiera, il-qraba ta' anzjani mill-quta mill-virus, saċerdoti li letteralment tilfu ħajjithom għax ħabbew ħafna. Irridu niftakru f'dawk l-operaturi sanitarji tagħna li għaliex ħabbew poġġew ħajjithom f'riskju kbir. Irridu niftakru f'dawk li misjuqejn mill-imħabba mietu għalihom infushom u qed jagħtu l-enerġija tagħhom f'solidarjetà ma' minnu dgħajjef. U Marija, amara ħajja tal-iben ta' Alla magħmul bniedem, il-ġisem tiegħek bla teba imqiegħed minn idejn l-apostli fil-qabar ma messux it-taħsir tal-mewt. Imma wara 3 ijiem ġie mqajjem glorjuż għal ħajja li qatt ma tintemm, u inti ġejt meħuda fis-sema fost il-ferħ tal-qtajja tal-anġli. Ikollok ħniena mix-xejn u d-djufijiet tagħna, b'mod partikolari waqt din l-imxija ta' marda qalila. Għamil li imnatfejn bid-dmugħ ta' vera indiema ma nħallux iżjed li l-għadu jirbaħna, imma inħarsu il-qalb u l-ġisem tagħna bħala tempju ħaj ta' Alla sabiex fl-aħħar ġurnata inqumu mit-trab tal-qabar tagħna mibdula fi bnedmejn perfetti. U Marija, lilek li l-aktar mill-qrib imxejt u sseħibt ma' Ġesu fid-dbatija u fil-għajb tas-salib, kien jistħoqlok l-aħjar sem mir-rebħa tiegħu. Illum tinsab fil-leminija ta' ibnek inkoronat mit-Trinità imqazza li qiegħdet fidejk kull seta fis-sema u fl-ard. Fidejk Ġesu ħalla t-teżori tal-grazzja u l-frott tas-salvazzjoni li kisbilna. Salvana mela l-iżjed ħelwa u ħanina fost l-ommijiet. Jinżlu fuqna minn idejk it-teżori tal-grazzja ta' Alla. Kif dejjem għamilt ma' ġensna, kompli ifrex il-mant tiegħek ta' fuqna l-koll, speċjalment fuq dawk
li minħabba il-qagħda li ninsabu fija huma f'baħar ta' dwejja uqtih il-qalb, jinsabu weħidhom, dbattlu mit-tama fuq dawk li huma maħkuma mill-biża' mhux biss tal-marda imma wkoll tal-piżijiet finanzjarji li sejjer ikollhom iħabbtu wiċċhom magħhom. Fuq dawk li qegħdin jerfgħu it-toqol tar-responsabbiltajiet tad-deċiżjonijiet fl-oqsma tat-tmexxija, tal-politika, tal-ekonomija, tal-impjiegi, tas-saħħa. Hekk kif issa nqimuk bl-imħabba u bit-tifħir jistħoqilna ġurnata li niġu nirringrazzjawk fis-sema u jkollna sehem mill-kuruna tiegħek billi ngawdu lil Alla għal dejjem. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, itlob għalina.